Is-saħħa tolqot lil kulħadd u għalhekk l-abbozz tal-ewwel charter għal pazjenti nissa l-interess fost il-pubbliku li pparteċipa fil-proċess ta' konsultazzjoni pubblika. It-92 sottomissjoni li saru jirriflettu firxa wiesa ta' idejat e kif numru minnhom saru minn għaqdiet li jirrappreżentaw interessi ta' gruppi fil-qasam tas-saħħa. Id-direttur tal-Standards tas-saħħa f'pajjiżna Patricia Gallia hija sodisfatta bil-mod kif mexa dan il-proċess konsultattiv. Intlaqa tajjeb ħafna mill-pubbliku, kellna ħafna kummenti pożittivi u kien hemm kummenti negattivi li kienu b'mod li nataw b'mod kostruttiv. Jiġifieri aħna din konsultazzjoni għalhekk saret biex il-poplu juri x'inhuma ix-xewqat tiegħu. Dan huwa l-ewwel charter li se jindirizza b'mod konkret il-kwistjoni tal-ħinijiet u l-listi ta' stennija li anki jekk kien hemm titjib sostanzjali jibqa' jħasseb lill-pazjenti. Dan il-Patients Charter iffoka fuq id-dinjità tal-pazjent meta inti qed tindirizza waiting time meta inti pazjent tajtu l-faċilità li jagħmel dik l-operazzjoni li tant ilu jistenna liha qed tagħtih id-dinjità. Iffoka wkoll fuq id-dmirijiet u drittijiet tal-pazjenti fl-isptarijiet u iffoka wkoll fuq użu aħjar ta' riżorsi. Gallia apprezzat ukoll il-fatt li l-pubbliku semma dmirijiet tiegħu u mhux biss id-drittijiet, bħadmir li jinforma lill-isptar jew lit-tobba f'każ li jkollu jikkanċella xi appuntament. Pereżempju li pazjent għandu d-dover li juri l-karta tal-identità. Pereżempju li pazjent jinforma lill-healthcare provider fuq xi changes, fuq xi tibdil fit-trattament tiegħu. Jiġifieri kull aspett ġie indirizzat. Issa li spiċċat il-konsultazzjoni u nġabret l-informazzjoni meħtieġa għaddejja l-ħidma fuq id-dokument finali biex wara dak fil-ġustizzja l-pubbliku Malti jkun moqdi f'charter f'qasam ieħor importanti bl-istess mod kif isir f'pajjiżi Ewropej.